Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzi ta' Sin Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-Għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inselmu lill-telespettaturi kollha, b'mod speċjali il-morda u l-anzjani li qegħdin jgħixu waħedhom f'djarhom jew inkella f'xi home li għandna hawn Malta. Nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni biex aħna nitolbu u nirringrazzjaw lil Alla fl-istess ħin nitolbuh ukoll jaħfridna d-nuqqasijiet kollha tagħna fil-bidu ta' din il-Qudiesa. Qegħdin fi żmien ta' randan, żmien ta' penitenza, żmien li rridu nħejju ruħna għal lejt imqaddes. U għalhekk nibdew pass pass biex nħejju ruħna għal din il-Qudiesa kif ukoll biex nilqgħu lil Kristu ġewwa fina. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, bil-ħallejt miljieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Qazza Marija li hemm Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfridna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ejna inkomplu l-emil tandima li bdejna biex it-takkis tagħna tal-ġisem isaħħaħna nagħmluh bil-fema f'safja bibnek Ġesu Kristu sina li walla u mejjek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċċ. Olli leħnek bħal tromba. Tnubhom uri lil poplu tiegħi u ħtijietom lil dar Ġakob. Imma lili kuljum ifittxu jixtiequ jarfu trqati bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallix l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitlobni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma ħaristx, akkisna ruħna u int ma tbaħħx. Araw, fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taqsu lil ħaddiem tagħkom. Araw, issumu bil-kwistjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon bla ħaqq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax
fil-oli. Jaqgħu jien joġobni sawm bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex ibaxxi rasu bħas-simar u jimted fuq ix-xkora u l-irmiet. Tgħidlu int dan sawm jum joġob lil mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u tqaċċa tixkil tal-madmad, li tibgħat ħilsa l-maħqurin u tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara armin u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifittx b'ħażerniq id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Flimkien. Qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Flimkien, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej isumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa il-mistiednin tal-arus sa jsewdu qalbhom, sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma jasal il-jum meta l-arus joħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għadna kemm bdejna ir-Randan imqaddes. U f'dawn il-jiem ta' wara eżatt il-bidu tar-Randan, il-liturġija tal-kelma tpoġġilna f'widnejna x'għandna nagħmlu matul dawn l-40 jum. U l-Papa Franġesko fil-messaġġ ta' din is-sena tagħna xebħ
ta' pellegrinaġġ li rridu nagħmluh il-kol flimkien, vjaġġ fuq din l-art, imma nirridu nagħmluh flimkien mhux għar-rasna. U meta aħna nkunu mixjin flimkien, jew qegħdin nippreparaw u xu dan huwa preparazzjoni, irridu nagħmlu ċerti affarijiet. U llum il-kelma talla tieqaf fuq wieħed mill-pilastri li smajnijhom fil-ras ir-Randan, it-talb, is-sawm u il-karità. Illum ħanifqu fuq is-sawm. X'tip ta' sawm nagħmlu aħna? Aħna forsi imdorrijin li f'dan iż-żmien min ipejjeb inaqqas mit-tipjib, innaqsu mill-ikel u xi affarijiet żgħar bħal dawn. Imma s-sawm veru irid ikun li naqsmu il-ġid tagħna mal-oħrajn. Naqsmu dak li n-nuqqas li nistgħu nużawh fl-ikel li naqsmuh ma' ħadd ieħor. Dak li qal fl-ewwel qari Eżajija fejn isemmi opri tal-ħniena ma' minu batut. U dan li rridu nagħmlu li insofru ftit aħna imma nagħtu iżjed importanza lill-oħrajn. Xi 3 snin tafu li għaddejna mill-esperjenza tal-COVID. U waħda mill-affarijiet li kont ngħid ta' spiss mhux nibżgħu minn xulxin, imma nibżgħu għal xulxin. U dan naħseb li għadu attwali ħafna llum li nieħdu ħsieb xulxin. Jekk hemm xi ħadd li miex il quddiem ħafna ma jaġġilx, ħan nistennew lil dawk li huma batuti. U jimxu flimkien, dan huwa l-pellegrinaġġ, li naqsmu kull ħaġa li għandna, li nkun nagħtu l-ħin tagħna lil persuni batuti, lil xi ħadd li qiegħed jgħix waħdu, lil xi ħadd li huwa imwarrab. Nersqu leh u nagħtuh is-solidarjetà tagħna li naqsmu l-esperjenza tagħna u dak huwa is-sawm li jħobb Alla. Li għalinna Eżajija mhux dan is-sawm li nażel jien li tħoll l-irbit tal-ħażen, li vjeri nikkonvertu, li tqaċċat ix-xkil tal-imoddi ma tibqax fl-irbit ta' dnub, imma tfittex il-grazzja, li tinħal mill-madma tiegħek u li taqsam ħobżok ma' minu bil-ġuħ. Iddaħħal f'darek lil minu fqir u tara lill-arwien tlibsu u ma tinsiex in-nies darek stess. Din hija importanti għax ħafna drabi infittxu imnatu karità lill-missjoni u forsi xi ħadd viġġrien tagħna qiegħed jgħix waħdu. Forsi lanqas ikollu x'jiekol. U aħna ngħaddu minn ħdejh u ma nagħtux kasu. Mela jew f'dan iż-żmien is-sawm tagħna jkun li dak li jħobb Alla, xi jrid Alla minna, li nikkonvertu u nersqu lejh. U għalhekk ejjew nitolbu lil Mulej. Mulej, ikun aktar faċli li niekol inqas milli nagħmel dak li qed titlobni nagħmel illum. Imma meta nħares lejk u nipprova nimitak, inkun kapaċi nagħmel dan. Jekk jogħġbok, ejni bil-grazzja tiegħek inti stess bi Kristu Sajdna. Amen. Il-Mulej Ġesu jistidinna biex nagħmlu penitenza. Għax is-saltna ta' smewwiet qorbot. Nitolbu biex ir-Randan ikun tassew żmien ta' konverżjoni għalina il-koll. U ngħidu, Mulej bierek il-poplu tiegħek. Mulej bierek il-poplu tiegħek. Għall-isfijiet
il-saċerdoti u djakni biex ikunu ministri li jħabbru il-kelma tiegħek li taħfer u salva nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għal kull min isofri l-inġustizzja u l-moħrija biex jintradlu id-dinjità tiegħu ta' bniedem maħluq fuq iġbija tiegħek. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għal foqra u l-batuti tas-soċjetà biex fir-randan isibu solidarjetà u għajnuna mill-komunità nisranija. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għalina biex nosservaw l-estern tal-penitenza ikun sinjal ta' konverżjoni profonda fil-qalb u fl-ispirtu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Ejjew kull wieħed waħda minna jagħmel it-talba tiegħu personali u jafda fidejn il-mulej li ssir dejjem ir-rida tiegħu. Nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Mulej Alla tagħna, għallimna it-triq tiegħek bis-smieħ tal-kelma li salva. Ħalli nimxu fuq il-kmandamenti tiegħek b'qalb ferħana u ġeneruża bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħudi bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju f'dan iż-żmien tar-randan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-fehmiet tagħna jsiru jogħġbuk u jseħħilna b'ħeffa aktar inżommu l-qies f'kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej mak. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li jista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna int trażżanna fina drawwiet ħżiena u terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru il-kobor tiegħek l-anġli, jimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana ifaħruk ismewiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li mela kien sajjinata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam,
taħli d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratti l-ħajr taħli d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demm tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina il-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-birja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom faħruk nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jina talilek Alla missir sta kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex kun ħinsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apposti tiegħek inħallkom istim, nagħtikom istim tiegħek la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn fita l-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tagħna, iżda ħina tiegħek kun għalina l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħna u ta' ġisimna. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk jom mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex sem li ħafna ħadna f'dawn il-misteri qaddisa ipattu għal dnubietna u nitħejjew sewwa għal nuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibirikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss
taġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħnina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana ismak tal-btana, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu u s-saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik ismak tal-btana, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidrawna ntomplaw l-ewwel misterju minn tadbatija. Meta sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, inti ġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jismak tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern,
ħu l-ġenna mi l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u flagellat. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, waħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna u l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw intom tiblaw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum u aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandok aktar bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nkontemplaw fit-raba misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum u aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minnuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw kontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-dobietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna trufnati ewliteva. Lilek nitnedu, aħna li nibbu nofqu bid-dan id-dmut ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara li dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikun li trid kif il-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nobietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Għal-rwieħ tal-Purgatorju, għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu huma fil-paċi. Amen. Latanija mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal tagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Omm ta' Kristu, itlob għalina, Omm il-Knisja, itlob għalina, Omm tal-ħnina, itlob għalina, Omm tal-grazzja talla, itlob għalina, Omm u xebba, itlob għalina, Omm it-tama, itlob għalina, Omm li żjed safja, itlob għalina, Omm li żjed nadifa, itlob għalina, Omm bla teba, itlob għalina, Omm li tisħoq il-mħabba, itlob għalina, Omm tal-aġeb, itlob għalina, Omm tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna, itlob għalina, Omm ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-Lusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sama, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Affrilla nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bir-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-ġieħ tal-infern lil-xitan
u l-ispirti ħżiena l-oħra li iġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarrasi tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaldes Giuseppe kun missier għalina il-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u l-ħarsien minn kull dani. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Populju, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeoda Pisani, Itlob għalina. itolbu qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna il-fidwa tiegħek, idli tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.